Għal snin twal il-menti mir-resident tal-Iklin waqgħu fuq id-nejn torox, speċjalment dwar inkonvenjent li qed joħloq parkeġġ fi triq San Michiel fejn joħroġ minnu ammont kbir ta' trab u wassal għal sensiela ta' mart respiratorju. Ir-residenti qasmu dawn l-ilmenti mal-midja waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-sindku li matula kienet joġġezzjona kif art pubblika ingħatat b'encroachment mill-gvern lil privat. Saħaq li l-gvern jista' jieħu lura din l-art meta jrid. Fuq din l-art kien hemm proġett propost għal snin twal u kien biss issa li s-sindku reaġixxa sostnit mara li tgħix l-Iklin. Dan ilu propost, il-Kunsill ma qalx kollox, għax jiena naqra u nindaga fuq il-Facebook u nara x'inhu jiġri. Issa, xi ħadd jisma' minn leħen il-poplu tal-Iklin. Is-sindku qed nidalli għalli jixtieq proġett fejn jiedi f'din iż-żona u bekk tinbidel għal park rikreattiv flimkien ma' parkeġġ taħt l-art. Minħa tagħhom ir-residenti esprimew ir-rabja tagħhom għal mod ta' kif dan il-parkeġġ tħalla jkun ta' detriment għal snin sħaħ. L-iżjed problema ewlenija hi s-saħħa tar-residenti kollha li meta fl-għalqa issa irranġaw għad butrab u ġiet iżjetar meta jqum dak ir-riħ laqqas jibdew jidhru d-dar, id-djar, ma tkunx tista' tiftaħ tieqa. Kulħadd jisolu jatas. Timbidel dat id-dudni tal-Konsill u tgħidli għaliex. Għax il-Konsill u hawnhekk is-stazzjon kollha jgħidulek, il-Konsill huwa ħsibu fiċ-ċentru fejn hemm l-uffiċċju tal-Konsill u hawnhekk minsi. U hekk ngħidlek nsemmilek ħafna affarijiet jiena li tlabt lill-Kunsill u s'issa ma sarux. Pereżempju warajk li hija perikoluża ħafna x'kulħadd tinżel jgħid il-manta għall-alla tiegħu. Qed għamel policeman hemmhekk. Ili ngħidu 3 snin 4, 5, 6 ngħidlek hemm xejn. Nuqqas ta' sinjali ta' traffiku parkeġġi riservati għal residenti huma fost il-wedi li qatt ma ġew attwati mis-sindku tal-lokal komplew jgħidu r-residenti.